Total ta' 31 proġett lokali audiovisiv se jirċievu bejniethom is-somma ta' kważi 2.9 miljun euro permezz tal-iskema Appoġġ għall-Iskrin. Dan tħabbar wara li ħarġu riżultati għall-applikanti bi proġetti f'fażijiet differenti. Din weda oħra elettorali li qed titwettaq mill-Gvern. Il-proġetti magħżula jinkludu 6 ta' kitba l-iskrin, 12 għall-istadju tal-iżvilupp, 4 films osra, 6 produzzjonijiet twal u 3 programmi kulturali. Ix-xogħlijiet artistiċi jkopru il-fittizju, dokumentarju, animazzjoni u programmi kulturali, waqt li jinkludu skripts ġodda ta' riċerka jew anke films li deħlin fil-produzzjoni u programmi kulturali maħsuba għall-istazzjonijiet privati jew is-suq internazzjonali fost oħrajn. Il-Ministru għall-Arti, il-Kultura u l-Wirt Nazzjonali Melkin Pola Ġusgalja qal kif il-Viżjoni Malta 2050 tidentifika l-investiment fit-tul fil-film bħala parti mid-Direzzjoni Nazzjonali ta' Gżiritna b'appoġġ dirett lil dawk l-artisti u l-proġetti li qed jipproduċu xogħol ta' kwalità għolja. Żied li din l-assistenza offruta mill-Istat tfasslet b'konsultazzjoni mal-artisti stess biex tagħti aktar serħan il-moħħ u stabbiltà lill produtturi filwaqt li tibqa' ġurnata skont il-ħtiġijiet emerġenti fis-settur. Lan wara din huwa fil-fatt li nagħtu dik it-tefa importanti ħafna tal-bidu fil-fatt finanzjarja lil dawn in-nies professjonali fil-fatt li qegħdin jaħdmu f'dan is-suq lokali. Lan tagħna ma narawx biss li dan il-livell inżommuh però fejn qiegħed. Irridu naraw li l-livell jola aktar, ħalli mbagħad inkunu nistgħu nisponuh b'mod internazzjonali għaliex nemmnu u għandna fiduċja sħiħa fit-talent lokali. Luke Dalli, Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti li hu responsabbli mill-iskema qal kif industrija awdjoviżiva b'saħħitha tirrikjedi investiment fil-proċess kollu tal-ħolqien tagħha mill-kitba u r-riċerka sal-iżvilupp, il-produzzjoni u l-internazzjonalizzazzjoni. Aħna bħala Kunsill Malti għall-Arti ma naqbdux ammont ta' flus u ntuħ u jonfquh ovvjament kif iridu. Għaliex irridu nagħtu wkoll gwida ta' kif jintefqu l-flus. Allura qegħdin nagħtu fondi kemm għall-kitba ta' dawn ix-xogħlijiet awdjoviżivi kif ukoll li l-iżvilupp tagħhom li inti jkollok mumenti fejn inti anke tiltaqa' ma' nies Maltin tekniċi barranin u qiegħed tiżviluppa l-idea tal-film jew inkella d-dokumentarju jew dak li qed inti ħattella, imma wkoll nagħtu għall-produzzjoni tiegħu. Rita Falzon, direttriċi tal-fondi fil-Kunsill Malti għall-Arti qalet li l-iskema tagħmel parti mill-istrateġija kontinwa tal-entità governattiva biex jissaħħaħ is-settur tal-films f'Malta. L-iskema se tibqa' miftuħa sa 18 ta' Novembru l-ġej jew meta tintlaħaq l-allokazzjoni sieħa l-applikazzjonijiet f'appoġġ lil promozzjonijiet internazzjonali li jkunu tlestew sa 18-il xahar qabel jew li jkunu waslu fi stadju avvanzat ta' żvilupp. Aktar dettalji jinstabu fuq is-sit uffiċjali artscouncil.mt.